Il-Ministru Żamit Lewis għażel li jaħrab milli jwieġeb it-domandi ta' Net News dwar dak li qal id-deputat Konrad Mizzi fil-qorti u l-mod kif qed iwaħħal fil-Ministri tal-Kabinett li kienu jafu kollox dwar id-dil tal-isptarijiet. Saħansitra Mizzi żvela li fejn jidħol dan il-ftehim ma' Vitals u Stewart kienu approvati mill-anqas 14 il-deċiżjoni fuq livell ta' Kabinett. Konrad Mizzi qed iwaħħal fikom li kontu tafu wara kollox dwar id-dil tal-isptarijiet. Xi twieġeb għal dawn l-akkużi? Ħaġa, jiena Ministru tal-Ġustizzja u x'jiġri fil-qorti mhux se nikkumment għax ma naħsibx li propri. Però daw il-kummenti qalhom anke barra l-qorti. Qorti intina ħaġa tapprezza illi il-laqgħat tal-Kabinett kif jista' jikkonferma lek il-kollega huma sigriet u ċertament ma nistax mhux għax marriġ però jien marbut b'kodiċi etika li ma nistax ngħid x'jiġri fil-Kabinett. Konrad Mizzi fir-realtà għalinna dan anki barra il-qorti. Onorevoli, għaliex għażilt li ma twieġeb għall-ebda domanda fil-qorti? Għandek statement hawnhekk? Għandek statement tiegħi, naħseb. Huwa l-statement li int preżentajt fil-qorti? Għaliex imma żilt li ma twieġeb għall-ebda domanda li sarulek minn Dr. Debona u Dr. Delija? L-affarijiet kollha saru kif suppost dejjem. Kien hemm l-approvazzjoni tal-Kabinett tad-diversi tal-proġett throughout the process kif spjegat diġà l-ex-Prim Ministru Dr. Muscat. At this moment in time għaddejja Magisterial Inquiry, la darba kif qal imħallef, la darba tispiċċa l-Magisterial Inquiry, nerġa' nitla' hawnhekk u nixed. U minnu li se tinkrimina ruħek kif għadt fil-qorti? M'hemm xejn f'dan il-każ. Kull ma sar b'buona volontà bl-approvals tal-Kabinett u la darba tispiċċa l-Magisterial Inquiry niġi l-qorti u nixed bil-qalb kollha. Meta der quddiem l-imħallef Francisco De Pasquale fil-kawża li fetaħ l-ex kap tal-Partit Nazzjonista Adrian Delija, Konrad Mizzi ħarab kull domanda li għamlulu kemm l-avukat Edward De Bono u kemm Adrian Delija u minflok wieġeb beda jirrepeti kontinwament il-frażi jiena nażel li ma nwieġibx bl-avukat tiegħu Karel Peralta jgħid lill-qorti li kien ta' parir lil Mizzi biex ma jiexitx f'dan l-istadju peress li ma kienx ingħata disclosure fl-inkjesti maġisterjali li għaddejjin dwar dan id-dil skandalus, dil li kien kundannat anki mill-Awditur Ġenerali. Sa issa l-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jiddefendi dan id-dil u jibqa' jkaċkar saqajh milli jieħu azzjoni dan fil-waqt li għadna qed noħorġu mit-taxxi tagħna miljuni kbar għal Stewart Healthcare.